Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. F'Diċembru Malta kellha l-inqas rata ta' qatt minn fost is-27 pajjiż membru fl-Unjoni Ewropea ħareġ minn ċifri tal-Eurostat l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea fejn ħareġ li r-rata pajjiżna ta' 2.4%. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ li r-rata ta' Malta baqgħet konsistenti meta mqabbel ma' xahar qabel iġifieri f'Novembru. Miċ-ċifri tal-Eurostat ħareġ ukoll li r-rata ta' qatt ta' pajjiżna ferm inqas meta mqabbla mar-rata medja tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif ir-rata medja ta' qatt fl-Unjoni Ewropea f'Diċembru kienet ta' kważi 6%. Bl-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea wara Malta hemm il-Polonja u r-Repubblika Ċeka. Dan fil-waqt li l-ogħla rati ta' qatt fl-Unjoni Ewropea huma dawk ta' Spanja, il-Greċja u l-Iżvezja. Din l-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' pajjiżna seħħet fi żmien ta' sfidi internazzjonali bla preċedent bil-gwerra fl-Ukrajna li ġabet magħha kriżi ta' enerġija u l-inflazzjoni.